Inter 2 Spezia 1 ftit mument qabel ma ntemmet il-logħba bħas-soltu l-video fejn fih ngħaddu kemmtej fuq din l-logħba li kemm rajna. Bażikament iż-żewġ punti prinċipali li xtaqt ngħaddi fuq il-video tal-lum huma l-ewwel l-importanti r-rebħa issa. Forsi hawn min se jgħidli ma Tunel Spezia home ma tippretendix li tilnabu naqra aħjar fil-fatt ħaġa li qaluli diversi ħbib li kont qed ndiskuti magħhom waqt il-logħba. Sabiħ li tirbaħ u tikkonvinċi, imma jiena dejjem emmint illi ġara darba l-Iktaljan mhuwiex deċiż bil-differenza tal-goals iżda bil-punti u l-konfronti diretti, allura l-importanti li tirbaħ issa kif u kome jiena ma jinteressanix. Jien l-importanti li fl-aħħar tal-logħba jiġu 3 punti. Punto stop. U din hija l-ħaġa li għamilna llum. Ma ninsawx ukoll li f'San Siro t-timijiet jitilgħu jiddefendu għal daqstant kapaċi tkun ukoll ftit diffiċli biex insibu l-ballun għalkemm ngħidu kollox, fl-ewwel taqsima vera ma tallajniex ċansijiet, imma fit-tinħab forsi konna ħajrira aħjar, imma l-importanti r-rebħa issa kif u kome ma jinteressanix. L-importanti li rbaħna anke fid-dawl tal-fatt li sfortunatament il-Milan reġgħu rebħu ma' Sassuolo din id-darba barra minn darhom, imma lil minn dan. L-importanti 3 punti. It-tieni punt li xtaqt inqajjem punti li naħseb ili ntambar fuq u mill-bidu tal-istaġun immor ma jissa tant jien irrassenjat li anke fil-ewwel fit-tmien taqsima tal-lajt ritrat fuq il-paġna li jikkonferma dan kollu. L-inklużjoni ta' tali Roberto Gagliardini mal-ewwel 11. Illum raġa wera li Gagliardini naħseb kien l-art player fil-ground, fil-fatt il-logħba inbidlet malli Sensi ħapos Gagliardini fil-fema tiegħi Conte ma jiena di domanda nixtieq insaqsik x'taralu lil dan? X'taralu lil dan biex dejjem tibdih għaspejjeż ta' plejers ta' kwalità mhux se nsemmi l-Eriksen imma li f'dinja perfetta u għandu jibda mal-ewwel 11 u ma jidher li ma ffittix mis-sistema ta' Conte, ma nistax nifhem għalfejn tibqa' tinsisti fuq plejers skars u sfortunatament inutli bħalmu Gagliardini għal Gagliardini. Dina hija ħaġa li ma stajtx nifhem biss fit-tieni taqsima mbagħad kif konna ngħidu l-logħba marra tal-aħjar kif inqala appuntu Skar Tardini. L-ewwel gowl skur dan is-sinjur li qegħdin taraw warajja Ashraf Hakimi, gowl mill-isbaħ, gowl tar-repertorju tiegħu, veloċità, ħeffa u preċiżjoni fix-xibka. It-tieni gowl ġie minn penalty ta' soltu Romelu Lukaku li kien penalty ċar u Alla ħares ma taħx. Sfortunatament lajna ukoll il-gowl fl-aħħar kont qed nistenna li għall-inqas nispiċċaw bi clean sheet. Iżda bħalma qed matul il-kors ta' dal-video l-importanti 3 punti kif u kome ma jinteressanix l-aqwa li ġiet ir-rebħa. L-aħħar logħba s-sena 2020 se tkun nhar l-erbgħa li ġej meta ħanilagħbu għand il-Verona kontra tim diffiċli u ground diffiċli imma fuq hekk bħas-soltu nirreferikom għal preview li ħantellaq nhar l-erbgħa li ġej. Inkitbu fuq l-istazzjonijiet uffiċjali tagħna ta' YouTube, klik. Tinsewx ukoll illi apparti dawn il-videos ikollna wkoll sessjonijiet ta' live gaming jew mal-gamers ta' Velocity bħalma kellna l-bieraħ jew ukoll fuq logħob oħrajn għal daqstant klik fuq il-sit l-istazzjoni uffiċjali tagħna fuq YouTube. Segwu dejjem il-paġna tagħna ta' Facebook kif ukoll is-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com għal dawk li huma kontributi ġurnalistiċi l-aħħar aħbarijiet bħalissa wkoll qegħdin full swing fuq il-kampjonati mondjali tad-darts li hemm għaddejn bħalissa ġewwa Alexandra Palace minn ftit ieħor ukoll jitla l-artiklu tas-sessjoni ta' wara nofsinhar. It-3 tim li ġejjin ikollna tmiem taż-żewġ round ta' tieni round ukoll fejn jidħlu l-varji Adrian Lewis
Rob Cross u fuq kollox Gary Anderson nhar l-erbgħa li ġej. Inħeġġekkom ukoll biex tkomplu ssegwu l-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing il-lejla fit-8:30 għal min irid ser ikun hemm tellieqa bejn 10 mill-aqwa gamers tagħna ta' Velocity u 10 sewwieqa ta' kampjonat li huwa bbażat il-Kanada montu sewwieqa mid-dinja kollha, minn hawn nixtieq ukoll ngħid good luck lis-sewwieqa kollha u fuq kollox Make Malta Proud kif ukoll ejjabed.com għal dawk li jridu jittantaw xogħoltihom fuq xi logħob b'mod responsabbli. Jien ukoll hemmhekk nagħmel diversi artikli ta' introduzzjoni għal dak kollu li jkun qiegħed jiġri fil-xena tal-futbol lokali u internazzjonali. Kif tlestu minn dan kollu, bħalma dejjem ngħidilkom, għamlu nix jaten tridu. Komplementa ġurnata tajba ħbieb.